Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Araw sibt din il-bagalja. Tgħidx fiha. Paringwanti, faxxa, temperatura tad-deni, tgħidha min il-bagalja. Tridux naraw x'fiha aktar. Ara, stetoskopju. Naħseb għandi idea ta' min tista' tkun din il-bagalja. Ara, tafu x'ngħidulu dan? Otoskopju. Kelma daqsxejn tqila. Issa qegħdin tindunaw bħali ta' min tista' tkun din il-bagalja? Ekku, tat-tabiba. It-tabiba tuża din l-għodda kollha biex tgħinha teżamina il-pazjenti li kollha qudiemha. Bħal dan l-otoskopju. Tafu għalfejn tuża l-otoskopju t-tabiba? Biex teżamina l-widnejn u tara hemm x'infezzjoni. L-ewwel teżamina l-widna tal-lemin, u mbagħad tax-xelluk. Żiżi llum mhux tħossha f'sikkita, qed tuġa rasa u tajt x'tatas. Jaqgħu ma tiflaħx toħroġ mis-sodda Żiżi. Baba tismagħha tatas mill-kċina u għadha kemm ġiet tittawwal lil Żiżi biex tara kif inhi. Baba tkun pronta tafża lil Żiżi biex ma toħroġx mis-sodda u malajr iċċempel lit-tabib John biex jiġi jeżamina lil Żiżi. It-tabib John ma jdumx ma jasal, liebes ġagaga bajda, għandu stetoskopju imdawwar monqu u bagalja mimlija mediċina u għodda. Mill-bagalja, it-tabib John joħroġ it-temperatura biex jara jekk Żiżi għandix deni. Joħroġ l-otoskopju sabiex jiċċekkja l-widnejha. It-tabib John qed jgħid lil Żiżi li laqtet riħ u għandha bżonn ftit ġranet mistrieħ fis-sodda. Qed jgħid lil Żiżi li m'għandix għalfejn tinkwieta għas-sejfej jaqa' fi ftit ħin u fil-pront joħroġ fl-ixkun mistura mill-bagalja u jgħid lil Żiżi biex tieħu kuċċarina fil-għodu, oħra f'nofsinhar u oħra fil-għaxija qabel torqod. Baba qed tgħid lit-tabib John li m'għandux għalfejn jinkwieta għax żgur li hi u sħaba se jieħdu ħsieb lil Żiżi ħalli tfittex tfiq. Ara, wasal tetu, ġabilha basket mimli l-arinċ għall-vitamini. U Nunu hawn ukoll, ġabilha platt soppa sħun biex żgur tħoss aħjar. Komplejt nara xemm fil-bagalja u sibt ħafna aktar affarijiet. Sibt pinna u mazzkarti, sibt timbru u fl-aħħar nett. Sibt din. Qed tarfu għall-ġagaga tat-tabiba? Il-ġagaga tat-tabiba tkun bajda. It-tabiba tkun libsa ġagaga u fuq l-iskrivanija jkollha mazzkarti li fuqhom tikteb ir-riċetta tal-mediċina li l-pazjenti jkollhom bżonn biex jgħaddilhom malajr. U fl-aħħar nett, tafu x'tagħmel it-tabiba meta tlesti tikteb ir-riċetta? Tuża t-timbru biex timmarka isimha u d-dettalji tal-pazjent. B'hekk meta l-pazjent imur biex jixtri l-mediċina, ispiżjara tkun tista' tiċċekkja li r-riċetta veru ġiet preskritta minn tabiba. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.